Telespettaturin il-għakom għal-prime time, l-ewwel prime time ta' xart ottubru ġvera xellum beda la xar-xar ta' s-sena fada l-eżattament 85 jum għal-jum il-miliet. Issa li beda dan ix-xar, ix-xart ottubru, nistgħu ngħidu l-kważi kulħadd jew kellha il-maġġor parti tagħna, daħlu lura għar-rutina, bdew l-università, tfal qegħdin l-iskola, l-vakanzi tas-sajf, dawk li kellhom il-vakanzi tas-sajf għax-xogħol spiċċaw kollha u ġvera, però dan ifisser ukoll li t-toroq tagħna jibdew jilqgħu fiħdanhom numru kbir ta' traffiku. Però xija tisir verament sabiex ikun hawn maniġġar aħjar ta' traffiku. Nilqa' ħdejja lil Clint Aksisa. Insellim lek Clint. Sellim lilek u t-telespettaturi tagħna. Is-serata t-tajba. Nilqek għall-prime time tista' takkomoda ruħek. Clint, jien naħseb qabel ma nibdew l-aħjar nawguraw happy birthday l-Lajsa Clint tifelu. Illum happy birthday minn qalbi li t-tifel tiegħi stess. Kemm għala? Illum għalaqt minn snin. Għalaqt minn snin, happy birthday Isaac, happy birthday. Nilek fil-bidu, ħalli ma ninsowx żgur. Tista' takkomoda ruħek, grazzi għal Fjur di Vita għandna cheese platter hawnhekk. Clint, bħala mel dejjem kolli bżon nirreġistrak jien naf tid-dettalji ta' malajr, isem ikun jom. Clint Aksisa. Clint Aksisa. Data ta' twelit. 7 novembru 1979. Ġifieri, ħames ġimgħat oħra tal-arbgħin. Isma, żgur ħan kull ewwel wieħed ħan awguralek happy birthday. Grazzi. Fejn intom wieled, Clint? Mwelet il-pjeta ma jiena mill-belt. Mill-belt. Residenti. Residenti f'Gura. F'Gura. Professjoni. Professjoni direttur tal-Infurzar ta' Transport Malta. Direttur tal-Infurzar Transport Malta. Kif semmejt fl-introduzzjoni, illum beda x-xar ta' Ottubru, kulħadd reġa' lura r-rutina, però dak ifisser ukoll li t-toroq tagħna jibdew jaraw l-ikbar ammont ta' karozzi, hux vera. Iktar milli jaraw ammont ta' karozzi, il-pattern ta' traffiku jinbidel. Fejn qabel kien ikollna aktar vetturi joħorġu f'ħinijiet iktar differenti tal-ġurnata, illum il-ġenituri iwaslu l-itfal tagħhom kmieni l-iskola u aktar l-iskema tal-gvern il-ġdida illi qed iwaslu il-minibassi skola jwaslu trasport b'xejn l-iskola dawn ikunu kollha minn kmieni fil-għodu. Bekk il-pattern ta' vetturi li joħorġu fit-toroq ikun aktar kmieni mis-soltu bekk tinħaloq aktar konġezzjoni ta' traffiku. Tul ix-xhur tas-sajf ħafna nnutaw li fit-toroq Maltin fl-arterju prinċipali ġew installati kamera ta' sorveljanza. Dawn il-kameras kollha jirrapportaw f'control room, mhux vera. Ġewwa traffic control center. F'dan is-sajf ġew installati aktar kameras u fis-snin li ġejjin Transport Malta se tkun qed tkompli tinvesti u se nkunu qed inkellu aktar kameras mat-toroq Maltin. Dan għaliex? Il-ħsieb huwa li il-traffic control center tant kemm qed jagħmel xogħol tajjeb li qegħdin naraw it-traffiku minn fejn qed jibda u x'nistgħu soluzzjonijiet nieħdu biex insolvu it-traffiku, allura iktar ma jkollna viżjoni iktar qed inkunu. Għalfejn importanti huma dan il-traffic control center, x'jiġri fih? Fit-traffic control center qed ikollna l-ewwel nies l-iktar ħaġa importanti, il-kuntatt man-nies li qed iċemplu u hemm xi ħadd qed jirrispondi, qegħdin naraw il-viżwali tat-toroq u qegħdin nieħdu azzjoni. Maħniex ngħidu li qed insolvu il-problemi imma x'qed nagħmlu, qed naraw il-viżjoni, qed nisimgħu lin-nies iċemplu fejn jista' jkun li qed jinħoloq it-traffik. M'għandniex il-viżjoni tat-toroq kollha, imma l-futur hemm se jwassalna fejn qegħdin naraw it-toroq, allura jekk persuna ċemplitilna u qaltilna isma' hemm ħabta ġodi li msemmija triq. Aħna minn fuq ir-radios tagħna f'sistema kontrollata kemm minn Transport Malta, kif ukoll Blink mal-pulizija u koll mal-leża nibatu mill-iktar fiss possibli lill-uffiċjali tagħna biex hekk jista' jkun intaffu il-problema li kunem. Jiena bħala sowwi, grazzi għal control room ukoll qed inkun aġġornax qiegħ jiġri le ġew installati n-numru ta' tabelli elettroniki. Hemm ukoll tabelli elettroniki il-VMSs ngħidulhom aħna dawn huma video message li tara fit-triq fejn dan ikun qed iwassallek x'tista' tagħmel biex tevita t-traffik. Jekk aħna nkunu rridu waslu messaġġ li s-sewwieqa, fi split of a seconds intellaw dak il-messaġġ fuq dawn l-screens u x-xufier iħares lejn l-screen u jaqra x'jista' jgħidu. Jekk pereżempju għandna accident ġewwa Mars Amru bypass, aħna fuq l-screens tagħna se ntellgħu avoid Mars Amru bypass. Dak ix-xufier li jista' jsib alternative routes li jasal fid-destinazzjoni tiegħu
u kun għara dak il-messaġġ jgħid jiena qed naddimina u xorta se nevita Mars ħamru bypass u se nasal fil-ħin. Jiġifieri dawk it-tabelli mhumiex riklami huma pariri minn fejn għandkom tgħaddu tajjeb. Pariri minn ovvjament. U tellgħu wkoll riklami, isiru wkoll pariri, però huma l-iktar ħaġa importanti aħna bihom waslu messaġġ lil dawk ix-xufier li jkunu għaddejjin fit-tarf. Sabiex naslu ovvjament b'mod iktar paċifu, hux vera. Is-sena li għedġi introdott ukoll is-servizz tal-emergency towing li din is-sena ovvjament għadu qiegħed hemmhekk. L-emergency towing jaħdem b'sistema fejn jekk inti waqfitlek il-karozza jieħdok f'post l-iktar viċin, le? Ekku. Is-sena l-oħra il-Ministeru tat-Trasport nieda proġett ġdid, proġett illi ħadem u kien xi ħaġa eċċezzjonali. F'Malta kollha ikonna erba' tow trucks li dawn it-tow trucks ikunu standby mis-sitta u nofs ta' filgħodu sad-disa' u nofs ta' filgħodu. Dawn ikunu qegħdin hemm biex kif inqala' accident awtomatikament it-tow truck joħroġ fuq il-post. X'jiġri? Min kien il-vettura illi tieqaf iċċempel fuq in-numru ta' Traffic Control Center 807-3399. Dan in-numru huwa b'xejn u tista' ċempel fuq freephone. Aħna minn ġo Traffic Control Center ikunu nafu li inti waqaft bil-vettura tiegħek. Immedjatament jiskatta l-proċess fejn aħna ngħidu bir-radio lit-tow truck, it-tow truck jitlaq minn fejnu, jiġi fuq il-post, jiltoja l-karozza għall-aktar post sekur u b'hekk inkunu qegħdin inneħħu traffiku għaliex għax nemmnu li vettura sakemm jasal it-tow truck tagħha, sakemm iċċempel it-tow truck tagħha, sakemm jgħaddi mbagħad it-tow truck minn ġo traffic li jkun qed jgħaddi, li jkun qed jinġema', it-tow truck tagħha ħajdhom iktar. B'hekk il-Gvern flimkien mal-Awtorità Trasport investejna fejn qegħdin noffru it-tow truck aħna. L-iktar ħaġa tajba hija illi jasal jekk naraw illi għandu traffiku biex jasal fuq il-post ħajkun skortat jew minn mutur tal-Pulizija jew minn mutur tal-Uffiċjali ta' Transport Malta. Li bis-sereni iwarbu l-vetturi biex inkunu nistgħu niftħu triq iktar malaj. Bħala Transport Malta tanalizzaw ħafna l-drawit tagħna, l-Maltin kif insuqu, eċċetera, kun onest issa. Kemm il-Maltin inħobbu nużaw l-indicator? Naħseb biex ma nkunx sarkastiku ngħidlek illi 60% 65% jużaw l-indicator. Ma qiegħed tkun nara fuq il-pożittiv ukoll. Qed inkun jiena dejjem pożittiv biex tagħmel ix-xogħol li nagħmel jiena bil-forsi tkun pożittiv, inħarsu b'ċertu pożittività, nemmen illi iva l-Maltin qed ibidlu il-viżjoni tagħhom kif su qegħdin jitalmu u iktar u iktar qegħdin jobdu biex it-toroq tagħna jkunu aħjar. B'ċertu affarijiet żgħar, b'ċertu mod ta' kif aħna nsuq u nistgħu nkunu ovvjament b'mod kollettiv qegħdin nagħmlu azzjoni kbira wkoll fost l-oħrajn dan l-imbierek indicator li aħna rġajn qegħdin nifakru dwaru sabiex ovvjament dejjem nużawh sabiex nindikaw b'mod speċjali madwar roundabout u vera. F'postijiet bħalmuma viċin il- il-ċimiterju tal-Addolorata, fit-tella fil-roundabout taħallija, fit-tella tan-Naxxar, insibu l-box junctions. Ekku, ekku. Il-regolamenti huma sempliċi, però importanti li tosservhom, le? Ekku, ekku. F'ċertu postijiet il-box junctions huma importanti illi jintuża l-indicator. L-indicator ikun qed iwassal lill-persuna ta' warajk kif ukoll ċertu drabi ta' quddiemek li qed jarawk mis-sideways tagħhom fejn inti sejjer. U importanti illi kulħadd juża l-indicator. Kaħna nkunu qed iwasslu sinjal ħan kunu nerġgħu flimkien qed intaffu il-problema. Jekk kollha flimkien inħarsu u niġbdu ħabel wieħed, aħna nemmnu illi l-problema tista' tittaffa. U kif ngħidu dejjem kulħadd għandu jagħmel il-parti tiegħu anke minnu qiegħed jimxi f'triq għax vera x'importanti li nużaw il-bankin ma nużawx it-triq fejn minn fejn suppost jgħaddu l-karozza sabiex ovvjament inkunu nistgħu inkunu iktar sikuri. Clint, grazzi ħafna tal-li kont miegħi llejla nawgura lilek u l-kumplament tat-tim tiegħek ovvjament il-ħidma tajba għall-ġranet li ġejjin. Apprezzament żgħir tal-li kont qiegħed miegħi hawnhekk illejla ndiftit Rigali Żgħar, grazzi għal Berokka naf l-ġurnata tiegħek tibda kmin u jkollok bżonn ħafna enerġija wara grazzi għal Berokka għandek numru ta' vitaminik f'kol grazzi kollox fruit Greek yogurt għalik għandek selezzjoni sabiħa ta' fruit Greek yogurt u għal mod ideali ta' kif inti tista' tisnekkja matul il-ġurnata f'kol grazzi għal Costa Coffee għalik għandna coffee break tista' tagħżel li tużaħ jew meta jkollok xi business meeting jew kellha tista' tagħżel li tużaħ ma' Isaac issa li għandu l-birthday u x'vera llum purru hemmhekk inti hu għandkom hekk naqraħin flimkien quality time. Grazzi ħafna Clint. Grazzi lilek u tal-ispettaturi tagħna. U l-kumplament tas-serata tajba. Ħamru għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura għandna ċans nilgħabu il-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub iva, iba hemmhekk.